Ġraja ta' diqa, ġejna hekk fi sqaq lajri f'Ħażabbar fejn kien joqgħod Ronnie Staffraċ. Fuq ix-xelluk tiegħi id-dar fejn kien joqgħod fuq il-lemin il-kantuniera fejn kien jintefa' mal-kelba tiegħu. Hawn tkellimna ma' Grace Grek li ilha toqgħod Ħażabbar għal dawn l-aħħar 55 sena. Dwar Ronnie qaltilna li qatt ma qabdet parlati twal miegħu, però deskrivitu bħala bniedem sew li jkompli ma' kulħadd. Kulħadd iħobbu. Għax it-tnejlek kien jiġi joqgħod dik ir-rokna, jaħrok kellu mejda żgħira, jaħroġ l-ikel, il-kelba ma' ġenbu, daqqa jikolu, daqqa jagħti biċċa l-kelba li jikolu. Jgħidli per każu jgħidlu ġibli ħobża Ronnie. Ġili kellu jkollu għalfej jinżel ġibli waħda. Il-ġimgħa jħabbart li jgħidli trid gas, ngħidlu ġili ngħidlu le, ġi ngħidlu iva. Qaltilna li Ronnie kien ilu joqgħod hawn forsi 8 snin u deskrivitu bħala bniedem li dejjem kien iżomm ruħu nadif. Spjegatilna li minkejja li fl-aħħar żmien saħħtu deret li marret ftit allar ma pretendewx li kien se jmut hekk. Efem, ħadnija bi kbira hu. Għax laqas pretendejna li nsibuh mejjed. Għalli ħsibnek imma laqas pretendejna, taf inti daqqatejtek u daqqatejtek, imma laqas pretendejna li nsibuh mejjed hekk u missitu l-kelba. Il-kelba ta' Ronnie qed tingħata l-kura trauma li għaddiet għax jidher li bil-ġuħ li soffrit saħansitra spiċċat kielet minn sida. Staqsejna lil Grace jekk il-kelba kienitx aggressiva. Le, xejn. Kwieta ngħidlek ma' ġenbu hekk ara bħal midadi jikolu u jagħti l-kelba, jikolu u jagħti l-kelba. Għalkemm id-dubju li nqala xi ħaġa jgħaddilek minn moħħok b'xi mod il-ġirien kienu pruvaw jagħtu spjegazzjoni għan-nuqqas tiegħu. Qed jingħad li seta' miet saħansitra 8 ġimgħat ilu. Istess qaltilna li ssiba diffiċli kif ħadd ma xammu u pruvat tagħti spjegazzjonijiet. Għax hu efem ilu ħafna, għal se hemm xi ħadd jiġi minnu għana bħallu ma nafx fejn. U ħasbu n-nies li ma naħseb li marin. Fl-aħħar mumenti fi żjara qasira tagħna magħha Grace staqsietna nafux dwar meta se jsir il-funeral. Il-bambi tal-gwer tal-ġenna u li jagħmel il-bambi jaħbillu.